Raġel ta' 32 sena li ismu ma jistax jissemma fuq ordni tal-qorti inżamm arrestat wara ġie mixli li stupra tfajla f'residenza ġewwa Paċifil. Il-prosekuzzjoni spjegat kif wara diversi tentattivi, ir-raġel li kien DJ fl-istabbiliment ġewwa Paċifil ikkonvinċiha biex tajnu ttella xi apparat fir-residenza tiegħu u meta kien fl-appartament għamel avvanzi sesswali u kien hemm penetrazzjoni mingħajr il-kunsens. Il-vittma ħaġet b'xokk fuqha u għamlet rapport l-asta tal-pulizija. Antonio Manġon ta' 36 sena li joqgħod ħażabbar baqa' jinżamm arrestat wara tressaq il-qorti mixli b'attentat ta' serqa bl-użu ta' arma minn ħanut fil-Fgura. Minn filmati elevati minn kameras ta' sigurtà der raġel dieħel fil-ħanut b'arma tan-nar. Manġon wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontrih. Elton Tewma ġie multat 2000 euro wara nstab ħati b'rabta ma' argument ma' sewwi ieħor wara ħabta fi triq l-imdina ħal-Qormi. Ir-raġel ta' 47 sena ġie mixli li f'Marzu tal-2018 saq vettura b'mod perikolus u traskurat u kkaġuna ġrieħi fuq raġel ieħor. Il-Maġistrat Nadine Lija li semet il-każ qalet li għalkemm m'hemmx dubju mill-emil ta' Tewma ma rriżultax li pprova tkkaġuna ġrieħi gravi kif akkużat il-prosekuzzjoni u għalhekk illiberatu minnha. Madankollu hija sabet lil Tewma ħati taż-żewġ akkużi l-oħra u kkundannatu 1000 euro multa talli kkaġuna ġrieħi ħfief u 1000 euro oħra talli saq b'mod traskurat. Anthony Vella miż-Żejtun weħel sentejn ħabs sospiżi għal 4 snin u miżmum milli jrabbi klieb għal 25 sena wara li nstab ħati li żamm klieb fi stat ta' saħħa ħażina ħafna. Uffiċjal mid-Direttorat għat-Trattament Xieraq tal-Annimali kienu għamlu spezzjoni fuq il-proprjetà tal-imputat u sabu li kien hemm diversi ksur ta' regolamenti fuq iż-żamma tal-annimali u sabu numru konsiderevoli ta' klieb li jkunu trattati ħażin u miżmuma fi stat ħażin. Il-qorti ordnat li Vella jħallas multa ta' 20,000 euro u ordnatu biex l-annimali kollha li kienu fir-residenza tal-imputat jaqgħu taħt il-kustodju tad-Direttorat għat-Trattament Xieraq tal-Annimali.